Jurgen Fenek u Keith Schembri kienu biċċa waħda u Joseph Muscat kienu lu jaf bid-dettalji tal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia mill-anqas sa minn ftit wara li seħħ il-każ. Hekk xettaħ ġurament il-middleman Melvin Teuma fit-tmiem xhieda li ta' waqt seduta li fiha nstemaw parti mill-130 recording li kienu jinsabu fil-possess tiegħu. Fir-recordings spikkaw għadd ta' konverzazzjonijiet bejn ix-xhud u Jurgen Fenek wieħed mill-persuni involuti fl-assassinju. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Rachel Montebello fir-recording semat direttament isem Joseph Muscat fejn ingħad li malli sema bl-assassinju kien indannat. Minnaħa l-oħra jingħad ukoll li Jurgen Fenek qal lil Teuma li l-ex Chief of Staff Kastilja Keith Schembri mar jitkixxef mal-ex imħallef Antonio Mizzi biex kun jista' jinforma lill-ex Prim Ministru dwar l-investigazzjoni li kienet għaddejja. B'Muscat għal darb'oħra reġa' kien riferut bħala ix-xieħ. L-ex imħallef ir-raġel tal-ex MP Laburista Marlene Mizzi u l-istess persuna li kien appuntat minn Muscat biex jifli rapport tal-inkjesta Grant ħalli dan ikun jista' jiġi ppubblikat b'mod sħiħ. Melvin Teuma kompla li Fenek qallu li kien għalih kien jitfal il-Daphne għal-isfel kif ukoll kien Fenek stess li qallu li kien missieden għal festin organizzat fil-Palazz tal-Girgenti għal eluq snin Joseph Muscat. Fi-recordings, Jurgen Fenek qal li x-xut li Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu u wieħed mill-akkużati bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia kien lest jikxef dwar 7 każi kbar iżda mhux dwar il-każ ta' serqa mill-Bank HSBC. Kif ra li l-Koħħu kien se jitkellem ħass li kien qed jiġi tradut. Kompla Teuma. Mis-solsi dwar Kenneth Camilleri, l-impjegat f'Kastilja, ix-xut qal li kien konvint li dan kien ix-xufier tal-ex Prim Ministru Muscat. Għalkemm Jurgen Fenek qallu li dan ma kienx il-każ u baqa' jtenni hekk issa anke taħt ġurament fil-qorti. Melvin Teuma ddikjara li ma' Camilleri iltaqa' darbtejn biss għalkemm f'ċirkostanza oħra Camilleri ċempel fuq il-mobile ta' Johan Cremona u kellem lil Teuma biex iserraħlu rasu li l-pulizija ma jafu xejn dwaru. Minnaħa l-oħra, l-ex deputat kummissarju tal-Pulizija Silvio Valletta jirriżulta li kien jikkuntattja lil Jurgen Fenek għall-informazzjoni. Valletta imsejjaħ minnhom Valletta Loħxon u r-raġel tal-ex Ministru għal-Awdex Justin Caruana u l-persuna li sifer ma' Fenek biex isegwu logħba futbol fi spazju esklusiv fil-ground. Fost tazza stretta fl-awla, Jurgen Fenek der għal diversi ħinijiet ixxengel rasu b'nuqqas taqbil ma' dak li kien qed jgħid ix-xut. Fil-fatt u beda jikkomunika mal-avukati tiegħu Gianluca De Marco u Marion Camilleri dwar il-mistoqsijiet li kellhom jagħmlu fil-kontroeżami. Minn barra l-membri tal-medja fl-awla kien hemm qatt ta' persuni jsegwu fosthom qraba ta' Daphne Caruana Galizia.